Rud Boħaġar u l-eks surġent tal-Pulizija Xiris Camilleri ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara li f'Novembru tresqu l-qorti separatament mixlija b'reati serji fosthom li ħarġu informazzjoni interna tal-korp dwar investigazzjonijiet relatati ma' traffikar ta' droga u raids illi kienu se jitwettqu. Boħaġar kien akkużat ukoll li kien involut f'attentati ta' serq u li korrompa uża informazzjoni li tagħtu l-eks surġent tal-Pulizija dwar raids mit-taqsima ta' kontra droga u anke taqsimiet oħra tal-Pulizija. Il-qorti presiduta mill-Maġistrat Gabriella Vella għada qed tisma' l-kumpilazzjoni tal-provi bil-magħluq minħabba in-natura tal-akkużi u anke minħabba ismijiet oħra li x'aktarx qed jiġu żvelati matul is-smigħ tal-kawża. Fil-proċeduri kien diġà semma kif Camilleri allegatament għaddiet anke informazzjoni sensittiva lil-Libjan lil-Lurking. Issa Camilleri u Boħaġar ingħataw il-libertà proviżorja b'diversi kundizzjonijiet fosthom li jiffirmaw l-assa darbtejn kuljum li jiddepożitaw 20,000 euro kull wieħed u garanzija personali ta' 100,000 euro kull wieħed. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Kristina Delija u Lajdin Zammit flimkien mal-avukati Marija Francesca Spiteri u Kevin Valletta fisem l-Avukat Ġenerali. Camilleri tinsab assistita mill-avukati Artur Azzoppardi u Frank Tabone filwaqt li għal Boħaġar qed jidhru l-avukati Alfred Abela u René Darmanin.